L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qed tniedi żewġ skemi ġodda biex iħajru turisti fil-qasam sportiv u anke dawk tad-diving lejn pajjiżna. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Clayton Bartolo f'konferenza tal-Gvern. Il-Ministru Bartolo spjega li għal dawk it-turisti involuti fil-qasam tad-diving tnediet skema ta' kontribuzzjoni b'baġit allokat ta' 750,000 euro. Permezz ta' din l-iskema se tingħata għotja ta' 100 euro vouchers għal kull turist barrani li għandu l-intenzjoni li jiġi f'Malta biex jipprattika dan il-passatemp. Turist ser ikun jista' japplika permezz ta' Google Form fuq is-sit ta' Visit Malta fejn fost oħrajn irid jippreżenta anke kopja tal-biljetti tal-ajru. Minn 750,000 euro l-effett ġenerali fuq l-ekonomija ta' pajjiżna ser ikun qiegħed ilaħħaq 12 miljun euro. Bi 3 miljuni minnhom direttament fl-ekonomija wċija. U għal darb'oħra dan juri bih is-serjetà illi qegħdin naħdmu biha fejn jitlu dawn l-iskemi u dan il-pjan ta' rkupru illi qegħdin inniedu ġimgħa wara l-oħra. It-tieni skema dik li se tittira t-turiżmu sportiv budget ta' 1,500,000 euro se tkun qed tinkludi wkoll it-tqassim tal-vouchers ta' 100 euro. Organizzaturi ta' attivitajiet sportivi jridu japplikaw mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu biex ikunu jistgħu jilqgħu dawn il-vouchers. Din l-iskema ma tapplikax għal persuni barranin li jgħixu f'Malta u se tkun qed tidħol fis-seħħ minn Lulju ta' din is-sena. Dawn iż-żewġ skemi jikkumplimentaw skemi li diġà ħarġu fosthom dik tal-għotja finanzjarja lit-turisti abbażi tal-istilel li tħaddan il-lukanda li jibbukjaw direttament magħha. Fil-fatt il-Ministru Clayton Bartolo spjega li l-prospetti turistiċi għas-sajf li ġej grazzi għall-inċentivi tal-Gvern diġà qed jidhru tajbin ħafna, speċjalment għal Ġunju li ġej.